ġimgħa tisma' li jorganizzaw ħafna competitions, radios, televisions u sal-premijiet kollox babaw. Bekk qegħdin jagħmlulna inkoraġġiment nixtru l-prodott tagħhom ma nażlux bl-amment għax jistgħu jagħtuna jekk trid il-fortuna xi rigali bih tibqa' kuntent. U għalhekk f'dan iż-żmien Malta kollha l-istess ħaġa kullimkien. Kulħadd iġemma t-tappijiet, mod jew ieħor jidħol għall-kontestijiet. Tara li t-tibeta ċekka x'jixtieq jirbaħ l-ambletta kollu tappijiet fil-bwiet. Kulħadd iġemma t-tappijiet, bihom tirbaħ tistratta xi bżonnijiet. Sewwa jenzaw anke flus jew jekk forsi tkun arus xi vjaġġejn għall-honeymoon tirbaħ famuż. Malta l-kumpaniji kollha irvellaw u kull ġimgħa tisma' li jorganizzaw ħafna competitions, radios, televisions u sal-premijiet kollox babaw. Bekk qegħdin jagħmlulna inkoraġġiment nixtru l-prodott tagħhom ma nażlux bl-amment għax jistgħu jagħtuna jekk trid il-fortuna xi rigali bih tibqa' kuntent. U għalhekk dan iż-żmien Malta kollha l-istess ħaġa kullimkien. Kulħadd iġemma t-tappijiet, mod jew ieħor jidħol għall-kontestijiet. Tara li t-tifel taċċetta għax jixtieq jirbaħ l-ambletta kollu tappijiet fil-bwiet. Kulħadd iġemma t-tappijiet, bihom tirbaħ tistadda xi bżonnijiet. Sewwa jenzaw anke flus jew jekk forsi tkun arus xi vjaġġejn għall-honeymoon tirbaħ famuż. Kulħadd iġemma t-tappijiet għax kull xahar jistenna mill-lotterijiet. Ċika Pawla fortunata tirbaħ xi magna taljata xi tużana tappijiet. Kulħadd iġemma t-tappijiet taħt is-sufra sibu liri u nostiriet. Dajlek forsi Katarin tirbaħ xi washing machine u